Ix-Shadow Minister għall-qasam tas-saħħa Claudette Buttigieg pruvat takkuża b'korruzzjoni fejn il-Gvern irnexxielu jsolvi problemi li kienu ilhom hemm għal snin twal. Filwaqt li nqabdet fuq siq waħda meta kkummentat fuq temi li fil-qasam tas-saħħa huma bażiċi. Dan kemm fil-Parlament kif ukoll meta ħadet sehem fi programm televiżiv. Programm televiżiv li xandar l-għada li għamlet dikjerazzjoni dwar korruzzjoni brabta mal-pilloli out of stock. Fuq il-mod ta' kif qed joħorġu tenders fis-settur tas-saħħa u hawnhekk dan huwa inkwetanti ferm. Dik li forsi kienet l-eċċezzjoni fix-xiri ta' mediċini u apparat mediku, iktar ma jgħaddi żmien, Mr. Speaker, qed issir ir-regola. U dawn l-affarijiet qed iwasslu għal ħafna u ħafna iktar prassi illi hija dubjuża biex ma ngħidx illi hija korrotta. F'disset is-Segretarju Parlamentari Chris Fern ikkundanna l-mod kif għax issolvit il-problema tal-out of stock Buttigieg kellha issemmi l-korruzzjoni. L-Onorevoli Buttigieg għaltinna li u l-ħadima ta' CPSU. Illi għax naqqasna mediċini out of stock korrotti. Għaltinna l-Parlament il-bira għaltinna di. Intkom naqqastuha qed tagħmlu tenders b'korruzzjoni. Għax naqqasna mediċini out of stock. Ikkorreġi ruħek ta' ma tarax qiegħda llum qiegħda fil-gazzetta. Mhux ma tinkomx li intom korrotti. U wara li provat tirtira biċċa reġgħet provat toħloq id-dubji. 690 mediċina out of stock naqqasni għal waħda. Il-proċessi jkunu ċerti li huma tajbin. Ħaterġa' tkun inti tkun Ministru tas-Saħħa, ħaterġa' tmur għall-sistema li kont qabel għax is-sistema li qegħdin nagħmlu llum qed tgħidulhom qed tgħid li ħadd tneħħihom inti. Is-sistemi li qegħdin nużaw li huma sistemi li huma skont il-liġi u mu veru xejn li huma korrotti. Dak li ġbit l-attenzjoni, nisperaw li huma mal-liġi. Huma kont il-liġi skont il-liġi. Notice li għamiltu intom fl-2010. Huma kont il-liġi. Mhux korrotti kif qed inti. Intant is-Segretarju Parlamentari tkellem dwar l-investimenti kbar fil-qasam tas-saħħa. Fosthom dawk bi sħubija mal-privat li mistennija jibdew fi żmien li ġej. Anke jekk involuti fil-proġett hemm istituzzjoni internazzjonali, għal Buttigieg dawn huma gimmicks. U fil-waqt li tkellmet fuq gimmicks, Buttigieg reġgħet żbaljat fatti bażiċi. Però difett kbir illi għandna bħalissa fis-sistema tas-saħħa hija illi l-kura fil-komunità tneħħiet minn mal-Ministeru tas-Saħħa u qiegħda mal-Ministeru tal-Affarijiet Soċjali. Għal darb'oħra s-Segretarju Parlamentari kellu jispjega l-ovvju lil min fil-Partit Nazzjonalista qed jaspira li jkun Ministru tas-Saħħa. Hemmhekk naħseb illi qegħdin noħolqu naqra problema. Mal-anzjani, le. Mal-anzjani, il-care taħtna qiegħda. Iva, però CEO huwa Dr. Renzo De Gabriele li huwa impjegat